Inselminkom u nilqakom għal-program tal-lum fis-sensiela l-MP Wind. Waqt l-aħħar Summit Ewropew li sar ġewwa Brussels fl-aħħar ta' xahar li għadda, wieħed mill-aktar punti li spikka kienet il-proposta li titwaqqaf lekk imsejħa Unjoni Bankarja. U dwar din Unjoni Bankarja li l-lum se nitkellmu mal-Professur Edward Cicluna. Prof, nsellimlek, kienet ġimgħa oħra impegnattiva għalik fi Brussels? Ekku ħafna, nsellimlek Paul u nsellimu wkoll it-telespettaturi tal-programm tagħna. Niġu għas-suġġett tagħna, hemm fuq din l-Unjoni Bankarja, naturalment kienet waħda mill-punti importanti li tqajmet. Għaliex xi tfisser eżattament l-Unjoni Bankarja? U għaliex tħass il-ħtieġa tagħha issa? Għandek raġun issaqsi, għaliex naħankam minn fuq dal-programm aħna dejjem għadna illi wara dak il-kriżi kbira finanzjarja li bdiet mill-banek, aħna konna rispondejna billi waqqafna mal-Bank Ċentrali Ewropew board kontra ir-riski sistemiċi Ewropej li jara li ma jkunx hemm instabilità fl-Ewropa. Waqqafna wkoll ftit wara tliet awtoritajiet, wieħed minnhom dwar jiġifieri awtorità fuq il-banek Ewropej fuq 27 pajjiż. Mela lura sa x'qegħdin inżidu. Ta' minn bdu ngħidu li da' li jiġri huwa illi għalkemm ikun hemm min qiegħed jissuġġerihom fit-tul jew kellha anke fil-passat, il-bżonn tiegħu skont il-mument. U skont il-mument aħna jekk niftakru sew, l-iktar kriżi kera fl-Irlanda ġrat mhux għax il-gvern kien traskurat bħal każ tal-Greċja, jew bħal każ tal-Italja, jew bħal tal-Portugal, kien inħabba li bank minnhom biex ma jħalluħx ifalli, tant tawh il-gvern għajnuniet biljuni ta' euros, illi mbagħad spiċċa li id-dejn tal-gvern kiber u kellu bżonn bail-out il-gvern inħabba l-bank. U spiċċa il-pajjiż ibati konsegwenzi kbar, kwistjoni ta' pagi, pensjoni, etc. U issa ġara l-istess ħaġa f'Ispanja, fejn l-Ispanja għalkemm għandha dejn issa moderat inħabba li kellhom jgħinu jistimulaw l-ekonomija, għandhom bank li għandu bżonn għaliex investa f'buzziqa tal-proprjetà mit biljun euro. Però kien se jiġri l-istess ħaġa li nagħtuhom lill-gvern Spanjol jgħaddi minn awstarità mill-ħażin mura l-ar u l-problema tikber. Mela allura l-ideal ukun illi l-bailout isir lill-banek. Però meta inti qed tagħti bailout il-banek qed toħloq preċedent, trid imbagħad tgħid imma jien għandi kontroll fuq dal-bank m'għandniex. Ara fuq il-gvernijat il-żona euro qed ikollha ftit kontroll fuq il-baġġit tagħhom, eċetera. U allura l-Ġermanja qed tissuġġerixxi li jkun hemm għaqda bankarja, jiġifieri fejn is-supervizjoni ma tibqax f'idejn il-gvern nazzjonali, inkluż Malta, imma jkun f'idejn aġenzija ġdida. Illi i tagħmel is-supervizjoni, i tagħti r-regolamenti lill-bank direttament x'għandhom jagħmlu ma jagħmlux biex imbagħad tkun tista' tpatti għalfatt li mbagħad jingħataw flejjes kbar jekk ikollhom bżonn. Però għalkemm jidher li hemm qbil fuq din l-Unjoni Bankarja, jidher ukoll li hemm nuqqas ta' qbil u diżgwid fuq ċerti punti importanti, bħal pereżempju dwar l-iskema tal-garanzija tad-depositu u anke fuq lekk imsejħa resolution funds. Għaliex hemm dan nuqqas ta' qbil? L-ewwel qed irid ngħid li s'issa hemm qbil biss li ssir per prinċipju. Però qatt m'hemm xejn fuq il-karta, jiġifieri jiena kont fil-Parlament din il-ġimgħa u il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew li qed jingħad illi dawn jieħdu l-aġenzija f'idejhom għalkemm laqqas dak huwa żgur, però qed jgħid li qatt irid isir ix-xogħol tul dan is-sajf. Ekku biss. Jiġifieri da x-xogħol irid isir fis-sajf u fl-aħħar tas-sajf sew il-Parlament li għandna r-rapport f'idejna fil-kumitat tagħna illi fl-aħħar waqt is-sajf irid naħdmu fuqu u mbagħad fl-ewwel ta' Settembru nippreżentawh fil-Parlament bħala opinjoni u l-Kunsill ikollu l-proposta tiegħu illi nkunna naraw jekk naqblux. Però għandek l-ewwel nett anke il-post. Tinsiex l-awtorità fuq is-27 pajjiż fuq il-banek li hija biss qiegħda hemm biex tagħmel forsi stress test, jiġifieri tara kemm huma b'saħħithom jew mhumiex li hija żgħira, qiegħda Londra. Londra, l-Ingilterra mhijiex parti miż-żona euro, mela jixtiequ li l-awtorità ġdida tal-Unjoni tkun f'pajjiż fejn hija fiż-żona euro. Il-probabilità huwa li tkun jew fi Frankfurt qrib il-Bank Ċentrali jew tibqa' taħt il-Bank Ċentrali però biex tidher daqsxejn distakkata ipoġġuha f'Brussell. Hemm ukoll ma nafux jekk hix is-supervizjoni. Sa tagħmilha fuq l-ikbar 25 bank kbir fiż-żona euro jew fuq il-banek kollha.
tinsiex li bħalissanna l-MFSA li hija regolatur tal-banek f'Malta, dawn issa se jagħtu jitilfu s-sovranità kollha u jagħtuha lil-Frankfurt lil din l-aġenzija ġdida, jew iż-żar se jibqgħu f'idejn l-awtoritajiet nazzjonali. U l-istess għadna ma nafux, però qatt irid ikun hemm ftehim fuqha. Però l-ikbar waħda hija illi li ngħata bailout jew kellha jinżammu r-regolamenti minn aġenzija ċentrali, wieħed jifhimha. Imma jekk imbagħad il-bank ifalli, min se jagħmel garanziji għad-depożitanti? Aħna bħalissa l-gvern għandna deposit guarantee scheme, żgħira tal-banek, imma mbagħad hemm il-gvern li qed jagħmel tajjeb għal 100,000 bejn ieħor 100,000 euro l-ewwel 100,000 euro li wieħed ikollu depożitanti jagħmel garanzija lihom. Din il-garanzija Ewropea issa, żona euro, sa ssir ċentrali, aħna nikkontribwixxu għaliha biex insolvu banek li fallew barra, però fl-istess ħin ukoll jekk għall ħars qatt jiġri l-istess pajjiżna dajjena ta' jew din tiġi eskluża. U fl-aħħar insemmejt il-bank resolution tfisser illi meta jfalli x'ta nagħmlu dal-bank? Inħallu ħifalli jew naqsmuh fit-tnejn parti tfalli u jikluha x-shareholders. U l-oħra insalvawa għax tkun banking ngħidu l-aħna normali. Din hija dawn huma affarijiet li dejjem nitkellmuhom, però issa rridu jkun hemm deċiżjoni fuq. Naturalment ġibt li għall-aħħar mistoqsija tiegħi dwar dan is-suġġett. Kif nafu f'Malta s-settur bankarju żviluppa. U allura x'se jkun ifisser l-Unjoni Bankarja għall-Malta? Is-sib min jgħidlek isma' aħna f'dil kriżi qatt ma ġranna xejn. Malfejn għandna noqogħdu sa nikkontribwixxu għall-bailout ta' ħadd ieħor jew inkella iktar u iktar irid noħorġu l-flus biex inħallsu depożitanti fejna fi Franza jew fi Slovenja. Veru jara hekk. Però bħala assikurazzjoni, nerġa' ngħid, ma nistgħux niddeċiedu, l-risposta tiegħi qed ma nafx qabel ma naraw fuq il-karta preċiża kif se tolqot lil pajjiżna. Però wieħed irid jara ż-żewġ naħat tagħha. Aħna sew l-IMF u sew il-Kommissjoni Ewropea qed jgħidulna li s-settur bankarju għal pajjiżna għax il-pajjiż huwa żgħir, huwa kbir is-settur bankarju, ġifieri hemm riski kbar. Mhix jinsew u m'għandniex biża', però jekk ikun hemm għal ħares qatt incident fejn ikollok bank jista' jkun barrani u x'inhu u ifalli, aħna u jkun hemm contagion. Il-gvern tagħna huwa kbir biżejjed jew jiġrilu bħal l-Iżlanda. U allura aħna nkollna bżonn aġenzija Ewropea li għandha riżorsi biżejjed biljuni kbar biex issalva Bank Malta. Ġifieri wieħed irid jara miż-żewġ naħat. Però hemm fatturi oħra bħalma qed ngħid illi wieħed irid jidħol fihom u nisperaw li fl-aħħar tas-sajf ikollna l-abbozz ċar li mbagħad il-gvern kun hawn dibattitu fil-pajjiż u naraw aħna x'inhu mal-interessi tagħna. Naturalment mela nistennew dawn l-iżviluppi u nerġgħu nintgħu biex niddiskutu dan is-suġġett. M'għandix problem. Jiena nirringrazzjak, profs. Grazzi fuq. Nsellimkom. U fil-waqt li nirringrazzja lilkom it-telespettaturi li segwejtu dan il-programm, nistennimkom tkunu magħna bħal-udmin tiegħi għal-programm ieħor. Sa dan it-tant, nsellimkom.